5 vittmi oħra, 5 familji illi tilfu lil xi ħadd għażiż għalihom kawża tal-Covid-19. Bil-fatalitajiet issa jitilgħu għal 146. Fl-aħħar 5 ijiem biss f'pajjiżna kellna 14-il vittma ta' din il-pandemija. Il-5 fatalitajiet illi tħabbru l-erba' huma 3 irġiel u 2 nisa li l-età tagħhom tvarja bejn l-74 u l-91 sena. Huma kollha mietu fl-isptar Mater Dei, fatalitajiet illi jassu f'perjodu illi fih il-Prim Ministru qed jibqa' jgħid li n-numri huma stabbli u li s-sitwazzjoni tal-Covid qed tiġi kkontrollata. Pandemija hija stabbli, rata ta' infezzjonijiet hija stabbli u taħt kontroll. Intant fl-aħħar sigħat tħabbru 126 każ ġdid pożittiv ta' Covid-19 biex bekk il-każi attivi jibqgħu fuq l-2000. Dan fil-waqt illi fih 139 persuna oħra, bit-total ta' dawk infejqa issa jlaħħaq is-7,887. Mill-każi pożittivi illi tħabbru 20 ħadu dan il-virus mill-qraba, 11 ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol. 6 persuni kellhom kuntatt dirett ma' oħrajn illi kienu pożittivi. 7 ħaduh wara li attendew attività soċjali, filwaqt li każ minnhom kien importat. Mill-bidu ta' din il-pandemija lura f'Marzu li għadda, pajjiżna irreġistra total ta' 10,328 każ pożittiv ta' Covid-19.